Is-sistema tal-ispizerija tal-għażla tiegħek bħalissa qed tkun studjata u awditjata mill-Gvern. Studju li mistenni jdum 6 ġimgħat u li l-iskop tiegħu huwa li l-Gvern ikun f'pożizzjoni li jikkunsidra il-pożizzjoni tiegħu. Is-sistema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek kif ukoll diversi aspetti oħra tas-settur tas-saħħa, inkluż il-bidliet fid-Dipartiment tal-Emerġenza, kienu trattati mill-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia waqt żjara li flimkien ma' President ta' Malta Giorgia Bela huwa għamel fiċ-ċentru amministrattiv ta' sistema l-ispiżerija tal-għażla tiegħek fl-Isptar San Luqa. L-iskema spiżerija tal-għażla tiegħek hija mifruxa f'213 spiżerija madwar Malta u Għawdex u fiha hemm 110,000 pazjent li jieħdu l-mediċini b'xejn. L-investiment tal-Gvern f'mediċini b'xejn f'din is-sistema huwa ta' 50 miljun euro jew 1.6 miljuni fix-xahar. Skema li ġiet introdotta mill-amministrazzjoni preċedenti. Rosen Camilleri, il-kap tal-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek, qalet li l-ebda pajjiż fid-dinja ma joffri din il-faċilità. Sadan intant mistoqsi dwar is-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza, l-Ministru tas-Saħħa qal li l-pjani tal-Gvern huma li r-riformi jkunu introdotti f'Lulju. Il-bidliet għandhom jibdew f'Lulju, jibqgħu għaddejjin sa Diċembru u jikomplu anke ftit fis-sena ta' wara. Il-bidliet iridu jibdew għall-inqas meta jkollna l-ewwel batch ta' tobba f'idejna. Il-pjan tal-Gvern hu li jkun hemm bidla fis-servizzi mogħtija fl-emerġenza. Sa nżidu madwar 40 nurse bejn tal-ambulanzi u bejn tal-emerġenza nifisom. Ma apparti minn hekk, iridu ndaħlu wkoll prattiċi li huma iktar tajba ħajsaħħu s-sistema. Jien ma nipretendix li jekk ikolli il-qariba tiegħi jew inkella xi ħadd li jien naf għandu jara fl-emerġenza li għall-vetrina tal-isptar tabib li għadu kemm jibda. Iktar ma jkun hemm tabib li jkun hemm ta' esperjenza iktar hemm ċans li jkun hemm effiċjenza fis-servizz. Il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia qal ukoll li l-wegħda laburista lill-mediċini jitwasslu għand il-pazjent fi djarhom għadha qed tkun studjata.